Jekk flimkien irridu nibnu il-Malta żagħżugħa bi gvern li jixraqlek, is-soluzzjoni hija waħda: Partit Nazzjonalista fil-gvern. Għalhekk ejjew ersqu il-qudiem, ingħaqdu magħna. Il-Partit Nazzjonalista għandu direzzjoni ċara, direzzjoni ta' investiment ta' kwalità, fiduċja fil-Partit Nazzjonalista. Pajjiżna, il-poplu jgħix ħajja aħjar. Spjega dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta ndirizza dialogu soċjali il-ħadd filgħodu fl-Inspire f'Witiline. Bernard Grech spjega illi ma nistgħux inħarsu in-naħa l-oħra meta nisimgħu u ngħixu realtà ta' nies illi ma jistgħux jgħaddu minn xahar għal ieħor. B'din ir-realtà tkun waħda illi dejjem qed tiżdied anke bid-deċiżjonijiet illi qed jieħu Gvern Laburista. Gvern li saħansitra fid-deċiżjonijiet li qed jagħmel qed jikkontribwixxi huwa stess għall-għoli tal-ħajja. U tgħiduli kif qed jikkontribwixxi. Ħanejdilkom kif. Għax intkom ukoll żgur innotajtuha u anki saħansitra ħarġet fil-midja tagħna. Meta l-gvern ħabbar is-sena l-oħra u dis-sena li kien hemm bżonn is-sena oħra 13 euro iktar u dis-sena 5 euro iktar bħala żieda l-għoli tal-ħajja, dak li ngħidulu l-kola. L-ewwel ħaġa dik iż-żieda ma jħallasix il-gvern jekk kien taħdem mal-privat, dik iż-żieda jħallasha l-imgħallem tiegħek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi minħabba dawn id-deċiżjonijiet illi qed jieħu il-gvern, in-negozji qed ikunu sfurzati jollu il-prezzijiet tagħhom sabiex jaqilgħu lejxin tagħhom pis illi qed ikollu jinxtieħed fuq il-konsumatur. Kien fid-dawl ta' dan kollu illi spjega li l-Partit Nazzjonalista illi jippreżenta numru ta' soluzzjonijiet illi qablu magħhom ukoll imsieħba soċjali sabiex itaffi dan il-pis, iżda l-Gvern Laburista ma aċċettax dawn is-soluzzjonijiet. Fejn huma s-soluzzjonijiet? Waħda minnhom tajnija lill-gvern fuq platt tal-fidda fis-snin li għaddew u reġgħina ppreżentajnija fil-Parlament il-ħamis u l-gvern reġa' ramija illi jagħti tax credits lin-negozji ħalli dak il-pis jassorbih il-gvern u ma jerġax imur għand il-konsumatur biex ma tkomplix toli il-ħajja. Mela kull darba li inti se tmur tixtri u qed tara l-prezz tal-prodott jiżdied jew tas-servizz jiżdied, tkun naf li dak qed jiżdied għaliex il-gvern qed iżidu u jew bid-deċiżjonijiet ħżiena, jew bin-nuqqas tazzjoni, jew inkella bil-pika illi għandu biex ma jaċċettax is-soluzzjonijiet tagħna. Intant Bernard Grech spjega kif il-politika tal-Partit Nazzjonalista issir man-nies, hekk kif spjega li l-politika tiegħu qed issir mal-anzjani, man-negozji, mal-imprenditturi, mal-ġenituri u l-familji Maltin u Għawċin u mal-imsieħba soċjali. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jispjega li jekk il-poplu jrid is-soluzzjonijiet irid jafda lill-Partit Nazzjonalista għaliex huwa biss gvern ġdid nazzjonalista li jisma' lill-poplu u joffri soluzzjonijiet kif għamel fil-mozzjoni li ressaq sabiex jiġret il-pis tal-għoli tal-ħajja. Matul il-ġurnata tal-ħamis li għadda l-Partit Nazzjonalista ressaq numru ta' proposti sabiex jiġġieled l-għoli tal-ħajja. Fosthom it-tneħħija tat-taxxa għal ħaddiema u pensjonanti fuq kull żieda illi tingħata fil-pagi u l-pensjonijiet għall-għoli tal-ħajja, allowances ġodda għal pensjonanti, tax credits għal min ħaddem fuq kull żieda li tingħata lil ħaddiema u l-ħolqien ta' fond nazzjonali biex jingħata appoġġ finanzjarju lill-operaturi Maltin illi jimpurtaw u jesportaw ħalli jitnaqsu l-ispejjeż li qed iwasslu għall-għoli tal-ħajja.